Il-Kultura Orali. Qabel mal-Malti beda jinkiteb, kien jiġi mitħaddet u mħaddem fl-għana. L-għana kienet tifforma parti mill-kultura orali tal-Maltin fi żmien meta l-Malti kien meqjus bħala l-sin tal-popolin. Min jaf kemm il-għanjan tilfet minħabba li l-Malti ma kienx miktub. L-għana minn dejjem kien ikkunsidrat bħala l-mużika u l-kant tal-bdiewa, tar-raħlin u tan-nisa tad-dar. F'kelma waħda, l-għana kien jappartieni lill-klassi l-baxxa tal-ħaddiema li fosthom insibu ġuklari li jmorru lura għas-seklu 15 bħal Petruzio Aksisa, Martino Bonavia, Antoni Kakija, Antoni Aksisa, Antoni Bertolli u Bernardo Farrugia. Il-mużiċisti ta' żmien nofsani kienu jdoqqu l-istrumenti bħal flejguta, l-orgni tal-ħad, iż-żavżava, iż-żaqq u l-bijambo. Jqablu, jannu, jisfnu u jferħu lin-nies. Ir-rokna ġiet imwassla lilna bix-xewqa tajba ta' l-Għaqda tal-Malti tal-Università ta' Malta.